se jsir qudiem. Inti il-maħfra li inti taħfer ta' qabel anki f'okkażjonijiet oħra taħfer dawk kollha illi għamlu lek insulti u li qabdu qattaw ritratti ma u bess u da kollu. Daħfirtilhom kollha. Però il-maħfra cuts both ways. Kif? Il-maħfra cuts both ways. Daqskemm wieħed jaħfer ħadd ieħor. Ikun hemm nies illi jkunu qed jistennew illi dak li jkun jara l-maħfra, jitlob maħfra jew jitlob skuża fejn ikun weġġaħhom. Ħa nispjegali. Tiegħek kienet amministrazzjoni ibsa. Inti bniedem ta' karattru ibes, ta' karattru sod, ta' dritt, u min jaqta' dritt ħafna drabi jolqot nies illi forsi jaqqas ikun irid jolqothom, ma jweġġa' nies illi forsi ma jkunx irid iweġġaħhom. Tippermetti li ħanamillek id-domanda. ħanamillek id-domanda. Id-domanda hija di, hawn nies illi għadhom imweġġajn mill-amministrazzjoni. Tiegħek minuta. Dawk in-nies forsi jistennew illi xi kelma tgħid illum biex tissolleva l-ġieħ tagħhom. Ejja bil-mod. Ejja naraw kemm hu veru da illi qed tipprova tpoġġi inti. Ejja naraw il-passat tiegħi. Boffa żamm il-magna tal-partit fideh. Żamm il-membri, il-maġġoranza tal-membri fil-parlament tiegħu. ħareġ mill-partit, mhux jaħreġ. Ħallu jien għadni ma ħreġ mill-partit. Laqas kaċċawni. Jien qed nagħmel kondizzjonijiet biex naħdem miegħu dal-partit. Jien qed ngħid biex naħdem ma' dal-partit intkom trid tibdlu il-ħajja li qbattu u terġu tmewru fuq twemmin serju li kellkom qabel. Dik yani. Tajjeb, issa, x'prova għandhom in-nies illi jinnaħfer. Hekk toqgħod tara, fi żmien Boffa ġara, kollha ġew magħna daw. Imbara Kolombu, illi mar Patri. Tajjeb, u anke Boffa stess fl-aħħar laqas baqa' jopponina. Pija xi ftit marru mal-Knisja. Di l-istorja ta' żmien Boffa. Ejn ngħidu l-istorja ta' żmien Pellegrini. Inti taf daqsi kemm kien kontra tagħna Pellegrini u dan ukoll. Ħfirtlu, ma ħfirtlux x'għamilt. Ta' spiċċa wieħed mill-aqwa propagandisti tal-Partit Laburista. Mela, mhux veru illi jinebes tant illi naqta' dritt u ma noqgħodx nikkonfondi ġej. Anke sallu jien x'qed ngħid illum. Qed ngħid isma' jien lest biex naħfer kollox. Ma naħferx minn għax ma kienx kapaċi weġġa lili, mar weġġa il-mara u l-ommi u għalaw il-qabar. U jiena l-indikazzjonijiet li għandi kollha li ġew mill-Partit Laburista da u ma ġewx minn nies oħrajn. Ma naħferx minn qal fuqi u mhux kapaċi issa. Jissostanzjada, per eżempju, li kont konfoffa. Fiex kont konfoffa? Fiex? Għamlu żmien taf daqs inti kif jiena nżilt minn kulħadd jgħid se noħroġ mal-Partit Nazzjonalista. Jien kont qed ngħidilhom tivvutawx għall-Partit Nazzjonalista. Jien ma votajtx għall-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Nazzjonalista kien jaf li ma naqbilx miegħu. Sallum jaf li ma naqbilx miegħu. Jien part niġġieled dak li qed jagħmel il-Partit Nazzjonalista. Meta hu kien ċeda u ċeda kollox ħej. Allura min konfoffa mal-Partit Nazzjonalista? Jien, jew, bejnek. Jien qed ngħid għal minajjarni issa. Ġifieri ma dalles biex ninsejħen. Ekku jibdel ħajtu u l-partit jixtieq li jkompli bih, well and good. Se jkollu l-partit id-differenza illi jien ma da ma nistax naħdem spalla ma spalla. Ma ġara xejn. Għax xejn xorta nibqa' naħdem għal Malta bħalma qed naħdem issa. Jew mhux qed nikkonfondi. Għaliex is-Super One ma ħallinix. Is-Super One għala daqqa mhux jien għax il-sun ma qed jisma' da jgħid imma da s-Super One. Għaliex ma nix. Jgħid għaliex l-smash meta kienu qed jinstemaw marru jedduh biex ma ħallinix nagħmlu iktar. Nisqa' u min ibaqti da jien jew huma. Però dawk illi setgħu weġġew
permezz ta' amministrazzjoni tiegħek. Ejdli X'les biex tgħidilhom inti? Min huma li se Aħna lejla kellna wieħed, inti ma xtaqx tara klips iżjed, ma kellna Semmi, wieħed li xtaq jitolbok illi tgħidlu xi ħaġa. Richard Muscat illi spiċċa 6 snin it-turufnat ġos għallija. Ma setax jiġi l-ura Malta. Le. Dat tip ta' nies. Le, bil-mod. Richard Muscat kien għallija, kien supported mit-Taljani, kien supported mill-Gvern Taljan, kien qed jitħallas hemmhekk biex jimxi, biex imexxi dan l-istazzjon kontra tagħna. Xirrit naħfir. Ma nixtiex nidħol. Xirrit naħfir. Għax mhux qiegħed. Imma għara biex inti semmejtu da. Semmejtlu minn issa. Iva naħfir. Imma b'dan ħajtek issa. U qed jistenna li inti tolbu skuża għal dak li għadda minnu. X'inhu? Iwa tistenna li titolbu skuża għal dak li għadda minnu. Mela jiena keċċejtu saqallija. Foreign Interference Act ma ħallitux jiġi. Jien keċċejtu biex imur saqallija. Il-Foreign Interference Act, ma il-Foreign Interference. X'ċejt? Ma ħallitux jiġi lura. Għandu żball, mu veru xejn. Mu veru xejn. Mela li xbaqem. Dan żball. Għalli għalli xbaqem. Għax il-Partit Nazzjonalista kien jaqbillu jżommu hemm ħajkun Kien volontier. Żgur, il-volontarja. Mela, jibbattu da. Dik irrid taħfirlu ta' ħaġa li ma għamilx. Li Richard Muscat kien. Jien irrid taħfirlu dak mhux irid taħfirli. Jien irrid taħfirlu li waqt li nkun qed niġġieled biex Malta nagħtiha Permetti. Ma jistax ikun. Biex fixkinna. Ma jistax ikun illi at this stage wali għadna da kollu fuq Muscat ma noħroġx il-klip tiegħu issa. X'għamiltlu jien? Minix qed ngħidlek. Wara li jedna dan kollu għaw ġew, issa, u għedna fuq Muscat illi għamlinna klip biex jitkellem fuq dak li għadda minnu. Ma jistax ikun illi issa nitkellmu aħna biss u li ma nħallokx nistema. Le, ma mhux sa fil-ħin tiegħek. Il-ħin tiegħek issa, il-ħin ta' Muscat kellu il-mezzi kollha tax-xandir f'ideh tawwek kollu u qatt ma stedinni li biex niġi u nagħmel debate miegħu ħej. Le, mhux il-ħin tiegħu da. Ma nistgħux ma trix nagħmlu. Le, mhux ma nibża. Qed ngħidlu meta jrid jiġu. Stenna, meta jrid jiġu ma' Felix Adami. Ma kollha jrid. Tajjeb ittina il-vinċans, ġifieri il-ħin li kellu huma naħdu ħana ta' kollha f'daqqa mbagħad. Equal time? Sewa? U nagħmlu debate. Ok, naħseb li Richard Muscat qed jarana it-safer offer la saret. Fost il-ħafna problemi li kien għaddej minnu pajjiżna dak iż-żminijiet, mhux il-każ li nsemmuhom kollha, jiena rrid nikkonċentra fuq dak l-aspett l-iktar li kien inkwetanti, dak jiġifieri tad-dritt tal-espressjoni. Il-libertà tal-espressjoni kienet medda, kienet imċaħda għal dawk li ma kienux jaqblu speċjalment mal-gvern tal-ġurnata. Imma l-ikbar vittma kien il-Partit Nazzjonalista li kellu drittijiet mċaħdin ripetutament, kemm fil-mezzi tax-xandir tal-Istat kif ukoll f'attivitajiet oħrajn politiċi. Kien kostret il-Partit Nazzjonalista li ixandar minn barra. Ix-xandir minn sqallija kienet ir-risposta għall-arroganza u għall-intolleranza illi konna qegħdin ngħixu fiha f'dawk is-snin. Jiena ġejt mibgħut mill-partit biex nagħmel dan id-dover, din il-missjoni politika, meta qdejta li Malta segwita beħġara dik il-missjoni, meta qdejta jiena sibt ruħi li ma nistax nidħol ġo pajjiżi bħala ċittadin liberu għal 6 snin sħaħ u f'dak il-kuntest sofrejt mhux biss il-firda tal-familja u ta' drittijiet bażiċi tiegħi bħala ċittadin liberu, imma wkoll sofrejt teddit u kull minaċċa oħra li stajt nimmaġina. B'introduzzjoni ta' liġijiet ġodda bħal dik tal-intħil barrani mirata biex lili tillimitali l-attività jew ikella liġijiet oħrajn bħal dik ta' Sedition Act li ġew irxuxtati għall-okkażjoni minħabba xandir misqallija. Dawk kienu snin ta' ċaħda kbira u ta' problemi kbar, speċjalment għalija u għal-familja u għal dawk kollha li kienu qegħdin jgħinu biex tirnexxi b'sagrifiċċji kbar din dan il-proġett tal-libertà tal-espressjoni. Jiena nixtieq nieħu din l-opportunità għaliex inħoss illi il-partiti politiċi għandhom jirrispettaw il-xulxin, mhux biss jittolleraw il-xulxin, imma għandhom jarfu, jirrikonoxxu id-dritt tal-eżistenza tagħhom u tal-espressjoni tagħhom. Nixtieq nieħu din l-opportunità biex fil-midja fid-Dar Ċentrali iktar unika mill-rari tal-Perid Domentov jieħu l-opportunità
jagħtiha sinifikat storiku, morali u politiku din il-midja tiegħu fostna billi namillu l-mistoqsija jekk iħossx illi wasal il-moment illi l-poplu Malti li kien imweġġa f'dawk is-snin li fihom kienu responsabbli mill-gvern li jitlobhom maħfra. Fosthom anki lili u lill-familja. Il-perit minn tof, kompli, il-risposta lik. L-ewwel net, Unagħlqu spettaturi, illi dasar, walla inti għetli, il-programm spiċċa. Għalija kien spiċċa. Imma għalik mhux inti qed tibmexxi għawħi. Kompli, Peri. Iba bil-mod, Jena, għalija kien spiċċa. Bil-mod, Kompli. Għati risposta tiegħek. U li jintim, din għotaw sal-10 ta' bil-lejl. Għax għada se nitkellmu fuq smax xejn. Tajjeb, u xorta nagħtuha importanza smax, daqskemm kaqetaw. Hu l-ħin tiegħek. Da se nitkellem. Allura ma nistax noqgħotaw sa nofs il-lejl ukoll. Minn għaddi ma kienx, ma straħajt, ma għamilt xejn. U jien għandi 88 sena mhux bħal ieħor illi daqs nofsi, illi meta konna qed niġġieldu għal-ħelsien u ħarab minn hawn, ħarab mhux jimbattu l-barra. Ħarab għax kien jaf li kien qed jagħmel affarijiet illi mhumiex skont il-liġijiet ta' dik il-ħar. Kien jaf u ħarab. U mar f'post fejn jien ma nistax li rispondih. Issa qal, il-nista Malta kollha semaħux veru, da iffissat, ma semaħux xejn. Għax minn ma kienx jaf x'qed isir hemmhekk u x'qed ifhem hemmhekk, ħlif nazzjonalisti hawn ma semaħux xejn. Laburisti żgur ma semaħux, nista' naċċertaħ jien da. U ma semaħ, mhux għax niru maħna, ma semaħ, għax ma ħamlux illi wieħed imur barra, imur ġo pajjiż ieħor u jagħmel dak l-affarijiet. Kien hemm ieħor għamel bħalu u se nsemmiħa wkoll jien il-profs Saraċin Inglot, ir-rettur tal-Università, illi mar isserva bil-Ġermanja, hemmhekk attakkani illi jien kont għamilt attentat biex noqtol lil ħuħ, gidbadi nedilu minnaw, għat da, reliġjuż da, għat ma talab maħfra ta' din gidba għax din vera xej, mandu prova ta' xej, ipprovajt jem minn Ġermanja nirrispondi hemmhekk u l-gvern Ġermaniż għalli aħna da tal-Bavarja u fuq il-Bavarja ma nindaħlux. Da biex tkun taf int. Il-gvern Taljan kien jgħid li meta kont inkellem lill-President tar-Repubblika, mhux tfal iż-żgħar dom jiddispjaċina dak li qed isir ġol d'Italja, imma aħna dement li qed jibbrodkastja minn hemmhekk. Mhux se naħdu passi. Għax ma nindaħlulux. Daqshekk. Ma ukoll ngħidu da qed jikdeb. Jgħidli mhux itilna nagħmlu. Daqshekk. U ma stajna nagħmlu xejn aħna. U ħallejneh fil-libertà jagħmel kollox da. Ma minnilu xejn. Ma minnix issa meta ġejna tlajna fin-1996 ma minnilux proċess bħalma provaw jagħmlu lin-nies tagħna wara li telgħu huma minn da kollu ma minna xejn, issa li nitolbu l-maħfra da. Qed ikollhom ċektos. Seta' jiġi lura u qal. Il-Foreign Interference Act. Ma tapplikax għalih. Ma tapplika Foreign Interference meru mhux Malti. Sedizzjoni, liġi ta' sedizzjoni. Issa, il-liġi ta' sedizzjoni. Jew hu kisera. U allura ma jippretendix illi ma jieħdux passi kontra tiegħu. Jew ma kisirix u allura ma tapplikax għalih. Waħda mit-tnejn. Imma seta' jiġi kemm irid. Ma kellux għalfejn jiġi. Għalih. Insaqsik, kieku seta' jiġi kemm irid, ma ġiex? Biex ikompli jagħmel xogħol tiegħu. Joqgħod priv minn familja. Biex jagħmel xogħol tiegħu għalih. Għax il-Partit Nazzjonalista rid bniedem hemmhekk disentu. Ħalli jkun jista' jagħmel trasmissjonijiet kuljum. Għalhekk malem. Din hija storja li ovvjament din hija storja dan li qal huwa kollu żbaljat. Din hija storja li ovvjament jidher bħala vittma
għal-Partit Nazzjonista għamel sagrifiċ. Sanara il-program. Sanara il-program, għaliex il-perit. Dawed bil-vittmi tagħna. Bada asħat ma missuqat ma millu xejn, għabadu tela u sab ġob sabiħ Naturalment. u mar tajjeb ħej. U mar tajjeb u kif. Se nieqfu hawnhekk, Issa naturalment. se joħroġ għall-Ewropa u forsi sib ġob paħjar. Naturalment, in-nies involuti f'dik l-istorja jistgħu jirrispondu huma wara li semgħu iż-żewġ naħat. Il-programm spiċċa nirringrazzja ħafna il-Perit Minto u l-Carmen Ufsid Bonnici tal-li niskuża ruħi mejtek fuq il-ħin imma nofs l-affarijiet li kellna fuq ix nitkellmu ma kenniex ċans li nagħmluhom ma ġara xejn forsi jkollna okkażjoni oħra. Mill-ġdid jiena nirringrazzjak tal-li ġejt hawnhekk, ringrazzjak tal-li irrispondejtna b'ċerta frankezza. Ringrazzjak li tajtna ftit tan-nifs. Però se nerġa' ngħidlek. Hekk xi darba nerġgħu niġu darba oħra nżommu għal-patta. Mingħajr klips. Għaxin ċella ma nerġux iktar. Ftemna. Binna, U ftemna. għak Richard Muscat, irrid jiġi mal-oħrajn u nagħmlu debate wieħed biss. Għax il-pajjiż ma jiflaħx Ħafna, jistenna ekku. iktar. Le, ma jiflaħx jistenna, ma jistax joqgħod jitfarrak waħna ħana qegħdin patfxu x'ġara fl-modi ma ġarax. Illum jgħod tissax qed jiġri llum, ħej. Grazzi ħafna l-żewġ mistinnin tiegħi, grazzi ħafna lilkom li bqajtu tarawna s-dal-ħin, jiena Joe Green Manager nkun magħkom bħallun minn tiem fl-istess ħin. Nittamaw li l-ġimgħa dieħla nkun nistgħu intukom anke sorpriża. Grazzi ħafna. Dan il-programm twassal lilkom bil-kollaborazzjoni tal-Maltacom.